ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fl-2025 il-waslit tat-turisti f'Malta laħqu r-rekord ta' 4 miljun turist. Dan wassal sabiex l-infiq tat-turisti laħaq ukoll livelli rekord ta' kważi 4,000 miljun euro. Dan kien ifisser 613 miljun euro aktar fuq l-2024. Ras għal ras, in-nefqa tat-turisti f'Malta żdiedet għal 971 euro. Iċ-ċifri tħabbru waqt il-Konferenza Nazzjonali mtella mill-Malta Tourism Observatory u mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, illi matula nediet strateġija ġdida għal turiżmu ta' valur ogħla. Ma' TVM News il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Carlo Micallef spjega li tkabbir ġie minn diversi swieq fosthom ir-Renju Unit, il-Polonja, il-Ġermanja u anke l-Istati Uniti. Nużaw kull tip ta' marketing, ġivi għanna 360 degrees approach minn digital out of home fil-pjazzezz ta' bliet ewlenin, għanna l-print fil-magazines, għandek magazines li jkunu speċjalizzati fuq l-istorja, fuq l-gastronomija, fuq attivitajiet oħra bħal diving. Għanna u kollum bat il-digital marketing fejn it-targetjaw dak li interessa persuna li mis-social media tagħhom nkunu nafu x'interessahom. U hemmhekk immorru bil-messaġġ tagħna li jolqothom. L-istatistika wrid ukoll li 93% tat-turisti ġew Malta l-skop ta' divertiment, attirati minn klima sabiħa, il-kultura, l-esperjenzi kulinari u l-attivitajiet fil-beraħ. Id-deputat Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Leslie Vella tkellem dwar ir-reviżjoni tal-istrateġija. Nirrevedu l-istrateġija tagħna sabiex insaħħu l-kompetittività tagħna billi nenfasizzaw dawk l-aspetti li jagħmluna distinti mill-kompetituri tagħna, l-aspetti ta' storja, kultura, tradizzjoni, gastronomija, arkitettura u ħafna elementi oħra tal-esperjenza ospitali Maltija. Id-Deputat Prim Ministru, Ministru għat-Turiżmu Ian Borg, saħaq li issa u għal-moment li jittieħdu wkoll deċiżjonijiet diffiċli. Ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin se jiddaħħlu regolamenti ġodda sabiex jitjibu l-istandards u responsabiltajiet fil-lukandi u proprjetajiet li jinkrew għal żmien qasir. Naraw il-kwalità tal-post li ser nilqgħu fih lit-turist u mhux il-kwantità. Nonfqu jew ninvestu aħjar il-marketing mhux parti fix-xhur tas-sajf iżda irridu nimmarketjaw iżjed l-istorja, is-siti storiċi li għandu pajjiżna, ninvestu fi proġetti bħalma qed nagħmlu tablu l-Agbun, ħalli nirrihabilitawhom, ħalli nippreservawhom għall-ġenerazzjonijiet ta' warajna. L-Awtorità qalet li qed tmexxi wkoll it-tranzizzjoni diġitali tal-industrija turistika billi tadotta għodod ġodda tal-intelligenza artifiċjali sabiex tippjana u tmexxi aħjar is-suq turistiku filwaqt li tikkalibra u tiffoka aktar fuq il-kampanji ta' reklamar barra minn Malta.